Membri tal-Protezzjoni Ċivili l-ħamis filgħodu assistew lil ħaddiema tal-Mediterranean Offshore Bunkering tal-Marsa f'taħriġ li sar f'din il-kumpanija tal-Gvern. Hawnhekk għandna inċident fejn Bowser li kien qiegħed jintela ix-xufier ħassu ħażin, allura l-Bowser far mit-tank sab sors ta' nar u qabad. Għandek persuni maqbuda. L-ewwel kif xkattat l-emerġenza, it-tim tal-MOBC, il-Fire Warders tal-MOBC bdew jittekiljaw in-nirien huma, issa waslu n-nies tal-Protezzjoni Ċivili u bdew jieħdu handover biex jikkontrollaw in-nirien, isalvaw il-persuni u jaraw l-nar ma jinfirix lejn tankijiet oħra. L-eżerċizzju ma jqafx biss mal-azzjoni waqt dan l-eżerċizzju imma tinkludi wkoll l-analiżi ta' dak li jkun seħħ u jiġu individwati l-azzjonijiet li hemm bżonn jittieħdu. Wara jsir dak li ngħidulu id-debriefing mal-entità konċernata, naraw x'mar tajjeb, naraw x'mar ħażin, niddiskutu biex inkomplu ntejbu l-infrastruttura kemm tal-industrija ta' dal-post kif ukoll tal-Protezzjoni Ċivili. Is-sit tal-Mediterranean Offshore Bunkering tal-Marsa huwa wieħed minn 10 f'Malta klassifikati bħala Control of Major Accident Hazards jew COMA site li huma postijiet fejn ikun hemm ħażna kbira ta' fuel. B'direttiva tal-Unjoni Ewropea fihom irid isir eżerċizzju kull sentejn biex tkun ittestjata s-sistema ta' tifi tan-nar u l-Protezzjoni Ċivili tara li għandha biżżejjed nies, makkinarju u apparat biex tindirizza inċident maġġuri.